x'inhi l-istampa l-aktar reċenti dwar l-abuż ta' droga f'pajjiżna? Ġifieri x'inhi l-iktar droga li qed tintuża, jekk kienx hemm tibdiliet fix-xejriet fl-aħħar ġimgħat, x'inhi l-aktar stampa reċenti? Fil-fatt tara jekk inħarsu lej il-klijenti li resqu għall-għajnuna fl-aħħar sena 2021 ftit il fuq minn 700, notajna li 45% ġew minħabba l-kokaina primarjament, 25% minħabba l-eroina u 20% minħabba l-kannabis, il-kumplament sustanzi oħra bħal sintetik. Però it-trend hija li minn sena l-oħra naraw żidiet ta' nies li jiġu minħabba l-kokaina. Jekk is-sena l-oħra 25% kienu mill-eroina, dik kienet l-inqas statistika ta' nies li ġew minħabba l-eroina, ġifieri jekk inti tara pereżempju 10 snin ilu, il-maġġoranza kienu jiġu minħabba l-eroina, kellek 60%. Jekk nara 20 sen ilu kellek 90% tal-klijenti jiġu minħabba l-eroina. Illum qed naraw di trend ta' ħafna iktar użu tal-kokaina u tal-kannabis, allura ovvjament għandek iktar nies li ħajkollhom il-problemi b'daw is-sustanzi. X'inhi wkoll l-inċidenza ta' persuni li jħaltu pereżempju il-kokaina max-xorb, hemm xi rabta bejn iż-żewġ affarijiet? Fil-fatt il-kokaina tintuża wkoll ovvjament b'mod isu sfortunatament iktar fil-kultura li bniedem isu jidħol f'ħabit li biex jiddeverti jrid juża l-kokaina. U hemmhekk qed naraw ħafna relazzjoni bejn ix-xorb u l-kokaina, ġifieri xi ħadd li pereżempju jixrob ħafna li mbagħad meta jħossu ħajbda jisker juża kokaina biex jerġa' jiġi fuq tiegħu biex ikun jista' jixrob iktar. Allura ovvjament iżid il-konsum tal-alkoħol u qed idaħħal il-konsum tal-kokaina, ġifieri dawk qed jiġu flimkien. Nies li jiġu bl-alkoħol biss qed tkunu ħafna inqas imma ġeneralment ikun hemm il-kokaina mal-alkoħol. Dan l-aħħar smajna wkoll b'xi każijiet li allegatament kien hemm użu ta' date rape drugs fil-clubs. Kemm hija realistika din ħaġa għandna noqogħdu attenti meta morru fi club pereżempju li neħdu ħsieb id-drink tagħna? Le, fil-fatt, forsi qabel konna ngħidu qgħod attent għax jagħmlulek xi droga, min irid ibih id-droga jrid il-flus għaliha, ġifieri inti hawnhekk mhux qed nitkellmu fuq xi sustanza bħal kokaina jew l-ħaxixa jew drogi oħra, però jekk qed tintuża sustanza biex lilek tistordik għax jiena inti biex nabbuża minnek jew nabbuża minnek sesswalment, jiġifieri hawnhekk għandek perpetrators tal-abbuż li għandhom intenzjoni li jabbużaw minn xi ħadd, iva dik tista' tintuża sustanza li tintefa' fid-drink biex inti tistordi u mbagħad jiena nista' nabbuża. Ġifieri hija xorta hija rakkomandata jekk inti tkun ġo klabb tkun aware ta' drinks li qed tixrob u ma tagħlihomx jiġru u ma tagħlihomx minn taħt għajnejk. Inti tkellimt l-ewwel dwar l-istatistika li qed turi żieda fl-użu tal-kokaina. Dawn huma l-klijenti tagħkom ta' Caritas. Imma din it-trend ġifieri żieda fil-kokaina, tnaqqis fl-eroina, xi ftit żieda fil-kannabis tal-klijenti tagħkom tirrifletti wkoll l-istampa kollha tas-soċjetà? Le, ġeneralment inti pereżempju aħna u magħruf internazzjonalment li għandek wieħed minn kull 10 persuni li jużaw il-kannabis jiżviluppaw dipendenza severa. Mod li ħajjithom tieqaf u ddur nkollu mal-ħaxixa, ġifieri meta għandek sustanza li qed tintuża iktar, ovvjament ħajkollok iktar nies li ħajinqabdu bil-problema. L-istess għall-kokaina, ġifieri naħseb huwa l-istatistika tan-nies li jersqu għall-għajnuna iva tagħti riflessjoni ta' l-użu trends ta' hemm barra u fejn qed ikunu d-diffikultajiet.